Insellmulkom dan huwa triq tagħna u llum ninsabu fit-triq il-Bajda u s-Sewda f'Witilajn. U aħna ma nafux x'inhi, imma n-nies ta' Witilajn jafu x'inhi il-Bajda u s-Sewda. Amanda, inti minn Witilajn? Iva. Ġieli smajt biha il-Bajda u s-Sewda Witilajn. Le, qatt ma smajt biha. Qatt? Ġieli smajt bil-Bajda u s-Sewda ta' Witilajn. Bajda u s-Sewda. Du kunx imkien l fuq? Ma taf x'inhi. Iż-żona jgħidula hekk. Sa naraw, thank you. Il-Bajda u s-Sewda x'inhi? Il-Bajda u s-Sewda sinjali jew. Sinjali. Biex ma jitfawx il-għażel il-ġewwa aktar minna. Biex ma jitfawx? Ma jitfawx ix-xikpa l-ġewwa minna aktar ġewwa minna. Tajjeb, thank you, sieħbi. Dak tifhem int, U meta n-nies ma jtukx dak li trid, issaqsi lis-Siri. Hey Siri. Hey Siri. What is black and white? Black and white images combine black and white in a continuous spectrum, producing a range of shades of grey. Would you like to hear more? No, I don't know. Ħanejdlek, għax il-Google kultant iktar reliable. Mela, Bajda u s-Sewda fejn il-baħar tfisser illi jekk kun għaddej b'xi dajsa jew inkella vapur, hemm xi ħaġa li perikoluża, jiġifieri jista' jkun li hemm sikka. U fil-fatt faċċata fejn l-eks ġerma kien inkalja vapur. Fit-23 ta' Settembru tal-1969, eżatt bħal-lum rieħ daqsxejn qawwi, kien inkalja vapur hawnhekk fuq dik il-biċċa blatt li hemm fejn l-eks ġerma. Il-tanker il-Grek Angel Gabriel kellu 50 persuna b'bord u persuna minnhom tilfet ħajjitha f'maltempata li damet għaddejja 5 ijiem fejn inqerdu ħafna dajjes, speċjalment lejn San Pawl il-Baħar, Ladira u San Ġiljan. Dak iż-żmien Witilajn kien għadu post kwiet ħafna. Fil-fatt l-unika bini fl-inħawi hawnhekk kien dan it-torri li qegħdin taraw warajja, it-torri ta' San Tomas. U dakinhar tant kien maltemp li l-ġajland li kien joffri servizz bejn Malta u Bawdex kellu jiġi sospiż minħabba li kien hemm diffikultajiet fil-faċilitajiet tal-irmiġġ. U fl-ibħra territorjali Maltin u bosta vapuri illi kienu traġedji, imma fl-istess ħin illum il-ġurnata, grazzi għal dawn ix-shipwrecks tajjeb li nsibu fil-qiegħ il-baħar, it-turisti u l-buqa dasa jiġu apposta biex iżuruhom. U llum Heritage Malta qed tiħossib ħafna minn dawn is-siti. Bajda u s-Sewda xi tfisser? Mela, il-Bajda u s-Sewda bħala sinifikat mu xejn grandjuż għal baħar għaliex dik il-Bajda u s-Sewda fejn għandi il-pointer qed juri għal kemm huwa żgħir li huwa hawnhekk, dik hija punt ta' referenza għal transport Malta min-naħa tal-Maritime. Però li nista' ninfurmakom biha hija li inti ħireġ mill-bajja ta' Marsascala hemm special mark jew marka speċjali li tindika il-200 metru mill-kosta. Dawk il-200 metru mill-kosta, inti ma tistax ikollok veloċità akbar minn 10 mili nautiċi. Minna l-ġewwa peress li inti dieħel ġo bajja, trid tidħol bil-5. Minn hawn law 10 knots, all right? Minn hawn il-barra għal 200 metru mill-kosta, xorta tibqa' bil-10 knots, barra mill-200 metru, mbagħad tista' żżid l-speed kemm inti trid. Eżattament. U eżempju qed nara dik il-ħaġa ħamra hemmhekk. Dik x'inhi? Dik hija lighthouse li qiegħda mal-breakwater ħalli inti dieħel ġol port iżżomm il-port side tiegħek in-naħa l-ħamra ma' din għal-baga. Naturalment, inti dieħel dejjem titiżżomm fuq kemm jista' jkun fuq l-starboard side, ħalli minnu ħireġ qed iżomm fuq l-starboard side. Ġifieri għandek il-lanes ukoll ara. Żgur li għandek il-lanes, inkella kulħadd jagħmel li jrid ma jaqbilx. Alla volja l-baħar kbir, xorta tittoqgħod attent. Speċjalment il-baħar qed jiċkien Malta bil-kwantità ta' dajjes li qegħdin jiżdiedu. Għaldaqstant huwa importanti ħafna li bniedem ikun aġġornat mal daw is-sinjali ta' bħala bagi, min iċedi lil min, trid tkun taf kif iġġib ruħek fuq il-baħar u
Nużaw il-baħar biex. Waħda neħdu gost għax għalhekk ħerġin. Tnejn, ma ntelfux il-gost ta' ħaddieħor għax ħaddieħor qed jieħu pjaċir bħalek. U dan il-post speċjalment fis-sajf ikun miżgħud bin-nies jagħmlu l-barbecues, min jom, min jistat, huwa post illi jekk inissillek il-ferħ. Però ħabib tagħna wkoll li forsi ma jnissilnux daqshekk ferħ meta jisma' l-kelma bajda u sewda. Kif int, Cliff? Jena mux ħazin, grazzi Sandi. Ta' Daniel. Il-bajda u s-sewda x'inhi Cliff għalik? Jena il-bajda u s-sewda ma kelli 16 sena. Kelli accident, kienu għamlu parti tal-birthday. Kien surprise. Fil-birthday? Iva. Nara. U dak iż-żmien nifdem ngħidu l-istorja, kont qlajt swatch u mort naqbes il-baħar. Long story short, ksirt is-sinsla ta' dari u sant rasi ġifieri u bajt paralizzat minn dak iż-żmien. Jiena nammirak lilek għax inti għalkemm ġralek hekk għandek kuraġġ kbir. U bqajt għaddej. Bqajt għaddej. Għejdilna fuq dik il-biċċa. Ifhimni, naħseb ċertu affarijiet bħalissa għaddej minn sitwazzjoni diffiċli kulħadd. F'ċertu sitwazzjonijiet ikollok tagħmel naqgħu kuraġġ kultant minn jeddek u tagħtina iktar push. Forsi llum nistgħu nifhmu iktar kulħadd għaliex kulħadd qiegħed forsi iġebbet l-ispaga u isek jekk ma tibqax timbotta taf li ħatasal x'imkien to a point of no return. Jiena nixtieq nagħmel il-kuraġġ il kulħadd biex għalkemm għaddej minn żmien diffiċli kulħadd jibqa' pożittiv għax fil-ħajja qatt il-ħajja mhix line straight, il-ħajja hija waves li daqqa l fuq daqqa l-isfel. Ġifieri once li inti tinżilt xi darba oħra ħaterġa' tibda tiela. Ekku, jien għandi ħabib tiegħi jgħidli l-bieraħ ma jistax ikun aħar minnhom. Mhux hekk? Issa, isma'ni u ħanalqu bdi. Mela nistgħu ngħidu il-blata tal-bajda u s-sewda hija jibsa. Imma sabet oħra iktar jibsa, mhux hekk li sabet lilek. Isma' diġà minn kislet. Grazzi Cliff. U minn triq il-bajda u s-sewda daqshekk, però mill-ġimgħa d-dieħla ħatibda l-kompetizzjoni l-ġdida tal-infrastructure Malta. Ekku, fil-fatt, da sajf sibna biex naraw limu l-isbaħ post fej il-Malti jmur jom. Malti sa jkun xi ħadd ieħor ukoll. Kull ma tridu tagħmlu huwa li tinnominaw dan il-post. L-ewwel wieħed li jinnomina dak il-post se jkun l-ambaxxatur ta' dan il-post partikolari. Issa, jekk dik il-persuna jirbħilha il-post tagħha ħankunu qed nagħtu rigal lill-ambaxxatur. Illi għandu x'jaqsam mal-baħar. Mela votaw.